Waqt it-tnedija tal-prospektus ġdid tas-sena akademika 2026-2027, il-kap eżekuttiv tal-IFE Dr. Joanne Grima qalet li l-investiment li sar fl-aħħar 10 snin qed jissarraf fil-professjonisti biex jissaħħu tfal u klassijiet fl-iskejjel f'ambjent li huwa eżjed uman u komunitajiet li huma eżjed reżiljenti. Spjegat kif korsijiet bħal dawk fil-psikoloġija u l-edukazzjoni jimxu jitfit ma l-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni 2024-2030 u Viżjoni 2050. Il-flessibilità hija kbira għaliex il-korsijiet huma kollha preżentement part-time u blended. Blended ifisser li partly online, parti minnu huwa online. Allura inti tista' tkompli l-karriera tiegħek filgħodu, tibqa' taqla s-salarju tiegħek, imma tistudja fil-għaxija u dak li inti tistudja tapplikah l-għada stess. Allura hemm continuous feedback and continuous growth. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella bil-korsijiet tal-Istitut tal-Edukazzjoni qal li qed isir investiment fiktar edukaturi li qal ser jgħinu lill-istudenti u l-milja tagħhom. Għaw firxa wiesa ta' opportunitajiet li l-edukaturi tagħna jew dawk iż-żgħażagħ jew persuni oħrajn li jixtiequ ibidlu l-karriera tagħhom u jixtiequ jagħtu kontribut dirett fl-edukazzjoni ser ikollhom din l-opportunità permezz tal-IFE. Għas-sena akademika 2026-2027 l-IFE joffri 14 il-kors undergraduate u 30 kors ieħor postgraduate. Fir-rigward ta' taħriġ għal min irid isir għalliem regolari, il-prospett 2026 u 2027 jinkludi 14 suġġett f'livell ta' baċellerat, fil-waqt li l-istitut joffri wkoll 21 suġġett bħala parti minn masters fl-edukazzjoni bi speċjalizzazzjoni fatta frijaj, fosthom fl-amministrazzjoni tal-edukazzjoni, fil-psikoloġija ta' tfal, il-psikoloġija tal-edukazzjoni u t-tagħlim fuq studenti b'diżabbiltajiet.